Bl-infrastruttura tal-akkomodazzjoni turistiċi li għandu u li hemm pjanati bħalissa pajjiżna se jkun qed jiflaħ li jkollu madwar 5 miljun turist f'sena. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA qalet li biex eventwalment ikollna okkupanza ta' 80% fl-akkomodazzjonijiet turistiċi huwa ikkalkulat li Malta se jkollha bżonn madwar 4.7 miljun turist matul sena sħiħa. Dan ħareġ minn studju li sar mill-kumpanija Deloitte u li ġie kkummissjonat mill-MHRA. Minn dan l-istħarriġ irriżulta wkoll li aktar minn 90% tat-turisti li ġew f'pajjiżna fuq btala kienu sodisfatti. Intqal li sfida li qed jaffaċċja dan is-settur huwa n-nuqqas ta' ħaddiema, xi ħaġa li tkun riflessa madwar il-kontinent Ewropew kollu, hekk kif matul is-sajf kien hemm diversi strajkijiet minn diversi kumpaniji tal-ajru internazzjonali li affettwaw diversi titjiriet. Skont dan l-istudju il-ħaddiema Maltin fis-settur turistiku lokali naqsu bin-nofs. Fl-2010 80% tal-ħaddiema fis-settur turistiku kienu Maltin u 10 snin wara, jiġifieri fl-2020, il-ħaddiema Maltin f'dan il-qasam kienu jammontaw għal 40%. Preżenti għal preżentazzjoni ta' dan l-istudju kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo li qal li dan is-sajf it-turiżmu f'pajjiżna kien wieħed pożittiv u aħjar minn dak mistenni 6 xhur ilu fil-bidu tal-istaġun turistiku. Il-Ministru Bartolo qal li l-aktar suq b'saħħtu matul dan is-sajf kien dak mill-Polonja, minn Franza u mill-Italja u wassaħaq li fl-istaġun tax-xitwa li se jkun l-ewwel wieħed wara l-pandemija, is-settur turistiku se jkun wieħed pożittiv hekk kif se jinfetħu numru ta' rotot ġodda. Il-Ministru Clayton Bartolo semma li aktar tard din is-sena il-Gvern se jibda xogħlijiet ta' reġenerazzjoni fl-Adira li hija żona popolari mat-turisti. Fl-istess waqt għaddejjin studji biex jittiebu l-lokalitajiet turistiċi ta' Buġibba, San Pawl il-Baħar u Paċivil. Min-naħa tiegħu il-kap żguttiv tal-MHRA Andrew Aġus Muscat qal li dan l-istudju ġie ppubblikat fil-mument opportun waqt li dan is-settur qed jesperjenza l-irkupru mill-pandemija u issa qed jaffaċċja sfidi oħra fosthom dawk tal-inflazzjoni ikkaġunata mill-gwerra fl-Ukrajna.